Merħba tfal għal din is-sessjoni ta' qari bil-Malti miegħi Morin. Illum għandi l-avventuri fil-Bagalja, Lijem u l-Ispazju. Storja ta' Marija Farrugia b'illustrazzjonijiet ta' Louisel Xuberrat. Dan il-ktieb huwa ippubblikat mill-BDL bil-kollaborazzjoni tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Qabel nibdew l-istorja tajjeb li naqralkom il-ħarsetta sabiex inkunu nafu dwar xiex ser tkun din l-istorja. Li jimmar joqgħod għal kollox għand in-nanna. Għall-ewwel ħaseb li din il-ħajja ġdida ser tkun monotona iżda malajr biddel femtu meta sab il-bagalja antika tan-nannu. X'ser jiġri l-ewwel darba li jidħol fiha? Kien ilu biss ftit ġimgħat li jiem mar jgħix għal kollox għand in-nanna u minkejja li l-nanna kien iħobba b'qalbu kollha ħafna drabi kienu jaqbduh dwejjaq kbar għax ma kien isib xejn interessanti x'jagħmel fid-dar tagħha. Darba minnhom kien xeba jelab bit-tablet u ddeċida li jmur iqalleb fil-kamra tal-imbarazz. Forsi jsib xi ħaġa tinteressaħ aktar. Malli daħal għajnejh waqgħu fuq il-bagalja antika tan-nannu li kien juża meta kien għadu ħaj u kien jaħdem bħala esploratur. Min jaf kemm avventuri tirrakkonta kieku tista' titkellem din il-bagalja? Qal bejn u bejn ruħu li jiem? Veru bagalja kbira, naħseb anka jien jirnexxieli noqgħod fiha, kompla jaħseb, u dlonk fetaħa daħal fija u għalaqa. Min dak il-ħin lem ma jafx eżatt ġara, ħassu jidħol f'dinja oħra bil-mod il-mod. Beda qisu jiflowtja fl-ispazju wara ftit seta' anki jara il-pjaneti kollha tas-sistema solari. Li jinbeda jipprova jersaq lejn Saturnu. Min dejjem kienet taffaxxinah dik il-pjaneta b'dawk iċ-ċriki tal-ġebel kollha kuluri, beda jaqbeż ferħan minn fuq ġebla l-oħra. Ħin minnhom ra ġebla ħamra veru sabiħa, ġabara u għamela fil-but tal-qalziet. Minkejja li bxejn ma seta' jiġba mill-ġmiel ta' din il-pjaneta, xorta ddeċida li jipprova jmur fuq il-qamar biex jara jsib xil-bandiera Amerikana li kien ħalla Neil Armstrong. Trid taraħ jom fl-ispazju daqqa qisu farfet u daqqa qisu żrinġ u daqs kemm kien qed jieħu gost f'ħakkatajn sab ruħu fuq il-qamar. Mill-ewwel beda jduru jfittex jara fejn tista' tkun il-bandiera. Naħseb mingħajr il-bandiera se nibqa', għallilu nnifsu li jiem. Kullimkien qisu l-istess, kullimkien gris. Ħammur nara xemm wara dik il-ġebla u jekk m'hemm xejn immur niskopri xi pjaneta oħra. U hekk kif dar mal-ġebla ħall l-ikbar qata ta' ħajtu. Bil-qiegħda mal-art ra raġel xieħ b'xaru mfelfel u bit-bissima daqsix tikxiflu l-uniċi żewġ sinniet li kellu. Ma ġembu kelb gris ċar kien qiegħed bil-sienu barra jifraħ li qed jara bniedem ieħor u wara ftit sekondi tar għal fuq li jiem jilaq l-wiċċu. Il-lajs x'qata tajtuni, għajat li jiem mistaġeb. Mela fuq il-qamar jgħixu n-nies. Hello, wieġbu x-xieħ. Le ma jgħixux nies, jien biss Charles u l-kelb tiegħi Maximilian. U int jismek? Li jiem, imma tista' tgħidli kif spiċċajt hawn, wieġbu lura. Kienu dejquni n-nies fuq id-dinja, wieġbu x-xieħ u jirraġuna bidu u jħares lem u hawn. Et aħjar immur x'imkien ngħix waħdi, allura bnejt din l-ispeċi ta' vettura spazjali u ġejt hawn għall-kwiet. Iżda issa xbajt ngħix waħdi u rrid immur lura d-dar. Imma din nixjafek ma tridx tistartja qal ix-xieħ u jipponta brabja lejn il-vettura spazjali. Trid ngħidlek x'nagħmlu? Wieġbu li jiem wara li ħasibha ftit. Itla fuq quddiem ma' Maximilian, jien nimbuttak u inti prova startja. Jekk tistartja, nitla miegħek u ngħinek is-suq sad-dar tiegħek. U hekk għamlu.
Liam imbotta l-vettura spazjali u Charles ipprova jistartja. Ħaġa tal-għaġeb il-vettura spazjali startjat mill-ewwel. Liam ta' s-saltu qabeż fija u Charles beda jwerzaq kemm jiflaħ bil-ferħ. Isa jaħasra Maximilian, sejrin lura d-dar. Għal Charles b'eċitament kbir lil-kelb. Prosit Liam, prosit ħabib, kompla jgħid lil Liam. Imma wara ftit minuti jisuqu fl-ispazju inqala l-inkwiet. Min magħhom bdew għaddejjin tiri ta' laser. Liam ħares lura wra 3 alieni fuq isa plattina kbira jisparaw lejhom. U wix jafek, għadhom iferfru dawn it-tlieta, qal ix-xieħ urtat. L-istess pruvaw jagħmluli jien u ġej lejn il-qamar. Jekk jolqtuna irmiet ġibuna, għandek xi pjan inġenjuż ieħor Liam. Liam beda jippanikja. X'jaqbad jagħmel? M'għandux biex jiġġieled magħhom u lanqas li kieku. Jekk veru kien hemm xi ħaġa li kien jiddejjaq jagħmel, kienet li jiġġieled. Imma stenna. Fil-bud dejjem iżomm ħafna ċikkolatini li jieħu mill-vażett tan-nanna. Ħajwadda bomlhom u jara x'jiġri. U għal darb'oħra l-idea tal-Liam ħadmet u kif x'ħin l-alien indunaw li dik ċikkolata, insew l-isparar u nsew kollox, spiċċaw jiġġieldu bejniethom u jippruvaw jisirqu ċ-ċikkolatini lil xulxin. Charles tefa' siequ fuq il-gass u saq b'veloċità kbira lejn id-dinja. Niżżel il-vettura spazjali fil-ġnien tiegħu dar lejn Liam u filwaqt li rringrazzjah għanqu waħda kbira miegħu. X'ħin feta' għajnejh wara t-tannieqa Liam reġa' sab ruħu fil-bagalja. X'ġara? ħaseb bejnu bejn ruħu. Fejnhom Charles u Maximilian? Jien nerġa' ġejt fil-bagalja dawn x'affarijiet huma, ħolmi jew maġija. Imma eżatt kif iddeċida li kienet ħolma fil-but tal-qaltiet ħass xi ħaġa. Ħareġa u fidlam tal-bagalja ra ġebla ħamra tixel. Il-ġebla li kien ġabar minn Saturnu. U hekk tfal, wasalna fit-tmiem tal-istorja tagħna tal-Liam u l-ispazju. Nispera ħafna li ħadtu gost tisimgħu l-avventuri fil-bagalja. Allum ser nieqaf hawn. Nerġa' niltaqa' magħkom darb'oħra bi storja oħra ferm interessanti. Saħħa tfal!